Adisa, Maria, Mother. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispirtu Santu. Amen. Waqt li nilqawkom anke f'dan ir-riħ, f'dan is-sakrifiċċju, li intom ġejtu hawnhekk għat-talba ta' Rosario. Ġesu jidu lejtu masu jgħidlu. Ħin jindawk li ma jarawx u jemnu. U nixtiegu li aħna l-koll l-lejla. Ikonna din il-fidi. Ma narawx. Imma nemnu. U nistħajilkom tgħidu li ma fix nemnu. Nemnu lill-fedeltà ta' Marija. Tija kbira. Għal-lavorja mawx il-vizjonarju. Lejla marina. Ita kumpanjan. F'dan ir-Rosario. U għalhekk nixtieq nħeġġixkom f'dan il-moment. Biex nikbru fil-fidi. U nitolbuha bħalqa kbira l-Marija. Hija fostna Marija. Hija fostna l-lejla. Lejna djar. Tqajna mat-traffiku. Għalina sħana. Tal-kmama rtana. Ixni ġufti bil-kisa. Ma biex induqu. Limħabba tijak. Li tmur ħafna l-lem. Minn kull sħana uħra. Ija ufda l-moment. Moment ta' skit. Nitħedġu. Unem.
sejna u jafman. Gloria lil-Missir u lil-Leben u lil-Spiritu Santu. Kif kemmi bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejja wnġeddu l-ħati tagħna waqt irroddu s-salim flimkien fl-isem tal-Missir u tal-Leben u tal-Spiritu Santu. Amen. U nistqarru l-fidi tagħna bil-kredu tal-Apostli. Jiena nemmen falla wieħed missier li jista' li ħalaq is-sema u l-art. U f'Ġesu Kristu ibnu wieħed sina li kien ikkonċebut mill-Ispirtu Santu. Twilet Marija Veġni, batat taħt il-ħaq ta' Ponzju Pilat, salbuh, miet u difnuh, niżel il-limbu mat tielet jum għam minn bejn il-wiet. Tela f'ismewiet qiegħed in-naħa tal-lemmin tal-Missier li jista' kollox. Minn hemm għandu jiġi biex jagħmel ħaq minn ħajjinu l-mejti. M'emmen fl-Ispirtu Santu. Primisja mqazza Kattolika. Ix-xekka tal-qaddisin fil-maħfra tad-nubiet, fil-qawma mill-nubiet, fil-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-ewwel mister minn tad-dawl. Meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu tgħammed fi ġmara Ġordan. Mistema vuċi mis-sema tgħid. Dan hu ibni l-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħu. Ejja f'dan momenti komplu nafu lill-grazzja li Ġesu tara, li Ġesu tgħammed fi ġmara Ġordan. Waqt li qed nirriflettu fuq l-ewwel post tar-Rosarju tat-tawla. Narfu u niftakru u nġeddu l-mogħdija tagħna. Fejn aħna nixħdu l-ix-xitar. Nixħdu dak kollu li huwa qatnun. Nixħdu dak kollu li huwa feraħ. U nemmnu f'Alla l-Missier li jista' kollox. U fl-Leben Ġesu Kristu u fl-Ispirtu Santu. Int Marija, ekkiet l-raġ. Hawnhin il-qabdejja tal-mulej. Ħajsir minni skont kemmtek. U jekk il-bieraħ jew dalgħodu kbir. Kien hemm xuħud minna l-Malti fej preferew li jgħidu l-iva li x-xita. Niċtu l-ixċetħan u għet nejdu li falilek lilek ġesu lilek misseret lilek spiritu għaddis lilek Marija ejja spiritu għaddis ejja permess tal-interċessjoni qawija tal-qalbi magullata ta' Marija la rusa maħbuba tiegħek. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi sar nagħtek, ikun li tritint kif is-sema jgħid fl-art. Slim għalik Marija, grazzja mimlija l-mulej miegħek, il-birka inti fost id-disa, kbira fil-front ta' ġifti għal Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost id-disa, kbira kif-front ta' ġifti għal Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost id-disa, kbira kif-front ta' ġifti għal Ġesu. Il frotta giufti a Gesù.
وسط النساء ومبيرة بالفروض تعجفتي عن جسو سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية المنوبياك مبيرك انت فوسط النساء ومبيرك الفروض تعجفتي عن جسو سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية المنوبياك إمبيرك أنت فوسط النساء وبيرك الفروتا جفتيك جسو سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية المليميك إمبيرك أنت فوسط النساء وبيرك الفروتا جفتيك جسو سليم عليك ماريا بالجراتيا مملية المليميك Anti fost în asta iubire Slim alic Maria Grația membrii al mulei miac Iubire ca anti fost în asta iubire Căl frota giuftia în cesu Gloria lel misir lel leben Olel spiritu Maria Santissima Orina Antium, Nalikis Mantata, Gesù tu letalina, vita tu menti e buona, o Gesù ti e affrenda di vit, na maris na menata nel fer, un genna nel vergogna, specialmente a un cleandom son, carnina ti e buona. Ti nemo stai la comandita, o da signor Dano Gesù Cristo, dell'elma flimbit, fittis da cana. Alma inti Maria, Ixtakar ma donajt li nabazu li mbiet. Mortu tim ġesu għetti l-ukki. Nabazu li mbiet. Fura għaddejna u għetti l-ukki. Għamlu kul ma jidi l-ukki. Udal moment. Għagna kol fħajjit. Għetju għosna ħafna mbiet. Għuru lejk Marija u għednejdu lejk. Naqasna l-imbit. Naqsitna l-imħabba. Naqsitna l-fid. Naqsitna l-abda. Naqasna l-fed. Naqasna l-ħejn xabbif. Naqasna ħaf. Għanna bżoni lejk Marija. Tħol bil-prezenza li t-tisa t-tira u t-tima b'nek ġesu u prezent situazzjoni Eja spiritu għad-tisa Eja permess tal-interġessjoni għawija tal-qalb immakulata ta' Marija l-arruzza maħbuba t-tira Estimalik Maria, grazia et mia, un mulei miec, un bergan ti fost de mesa, vire che frot ta giuftia v gesu. Estimalik Maria, grazia et mia, un mulei miec, un bergan ti fost de mesa, vire che frot ta giuftia v gesu. Estimalik Maria, grazia et mia, un mulei mia, un bergan ti fost de mesa, vire che frot ta giuftia v gesu. Estimalik Maria, grazia et mia, un mulei mia, un bergan ti fost de mesa, vire che frot ta giuftia v gesu. Estimalik Maria, grazia et mia, un mulei mia,
U perché ti fu ostante sabato? U perché crot, da giuftia Gesù? Este Malik Maria, grazia et benedicta. U perché ti fu ostante sabato? U perché crot, da giuftia Gesù? Este Malik Maria, per grazia et benedicta. Per Malik Maria, Maria, grazia et Maria, per mudei mia, un perché te fosse ne so, gloria al Messia divino, con lo Spirito Santo. Maria Santissima, orina in Dio, la richiesma tantana, Gesù di Letalina, ritorno le benti e O Gesù ti è affrena a nubietna, a risna minnata l'infer, genna le rue colla, specialmente a pleando mson, tanina tieta. Telet misterum in ta daula, ta signor tana Gesù Cristo, shandar le bjara taibu, o sei iach, all'intima. Suggeri il confinamento del posto. Persona che ti guarda respon fil al ptaco o dal momenti respon al Gesù secondo lui Messia secondo lui o dal momenti gli trovo il grazie ti ha come an isla di nascita Fal grazie ti amo, lei. Fu donne persone li hanno al collo, ed in respiro. Ehi, spirito a te, ehi, ha permesso l'intercessione a Dio, dall'arte immacolata da Maria, la russa Mabuba. Missione, non potessi mai unire, ma potessi mai più saltato, e con le tre tenti. Che fissa mai che fla? Fu bisla ta' kulli u mattina l-lum affinna d-nubietna palma naffu minu ħat jalin. Id-ħan ix fi t-ġri fizdaħ l-isla minn kull ġenja. Slimanik Marija, bil-grazzja minn li jgħal minn ejmija. Il-birka jinti fost il-nisa. Il-birka il-firot ta' t-tijja ġesu. Għad-tisa Marija mħalla t-lopalina minn dimbi issa fissija tal-mortana għamme. Slimanik Marija, bil-grazzja minn li jgħal minn ejmija. Il-birka jinti fost il-nisa. Addisa Mario Malla, Tefalina, Mugimbi, Nissa, Fissia, Tal-Mautana, Amen. Misli Malik Maria, mi grazia membria, l'unei mia, il mio caente poste in Nissa, il mio che il fronte, il giuftia, il Gesù. Addisa Mario Malla, Tefalina, Mugimbi, Nissa, Fissia, Tal-Mautana, Amen. Misli Malik Maria, mi grazia membria, l'unei mia, il mio caente poste in Nissa, un mio che il fronte, il giuftia, il Gesù. Addisa Mario Malla, Tefalina, Mugimbi, Nissa, Fissia, Tal-Mautana, Islam Malik Maria, di grazia a tutti gli ammulemi, per dire che ente foste nisa, per dire che il frotto al giuftia è Gesù. Addisa Maria Malla, tlopalina mi dimbi, nissa ufissia tal mautana, amen. Islam Malik Maria, di grazia a tutti gli ammulemi, per dire che ente foste nisa, per dire che il frotto al giuftia è Gesù. Addisa Maria Malla, tlopalina mi dimbi, nissa ufissia tal mautana, amen. Islam Malik Maria, di grazia a tutti gli ammulemi, Non dire che il frutto al giuftino è Gesù. Addisa Maria Malla, tlopalina mi dimbi, issa ufissia tal mautana, amen. Isle Malik Maria, per grazia mi dimbi al mulegna, non dire che il frutto al giuftino è Gesù. Addisa Maria Malla, tlopalina mi dimbi, issa ufissia tal mautana, amen. Isle Malik Maria, per grazia mi dimbi al mulegna, non dire che il frutto al giuftino è Gesù. Un dire che il frutto al giuftino è Gesù. Addisa Maria Malla, tlopalina mi dimbi, issa ufissia tal mautana, amen. Isle Malik Maria, mi grazia mi dimbi al mulegna, mi ripeto il posto in Gesù. Un dire che il frutto al giuftino è Gesù. Addisa Maria Malla, tlopalina mi dimbi,
Messa fissija tal-mutana men. Gloria del Messia, che ti vedo nel Spirito Santo. Che ti vedo nel Saudeia, mi paldeia, amen. Maria Santissima, orina di omna, alitis vanta urbana, che sono italiana, ricordo, venti e panna. Oggi su di lei, Caddau, la Signora di Gesù Cristo, vera gloria ti ha, un tempito già. Quando sta tutto lei per momenti, mi scompletù del gloria ti ha. Col buc sapesci, gloria vuol pace, vuol per ti ha, e compli il regna per mezza Maria. بحال ما انت وقفت المالتين بالكلمة تياك بالزيت وسكت اكو كل نتربوكسة بش السكت المالتين تالخية تانا للبيت الموج دا كله اللي فيش كلنا من نكون في مشيين ورايك ادخل علينا ماريا ادخل علينا انت قدم ابن جسو Eja, Spiritu Qaddis. Eja, permessa l'intercessione qawwija tal-Qalb Immaculat ta' Marija, l-Arus l-Maħbuba tiegħek. Missierna l-intifisna u jieti tqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitrid int kif is-sama jikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, afrinna dnubietna, bħalma nafru l-minuħati għalina, id-daħannix fi t-tiġrib, s-sehlisna minn kuddenja. Għalija l-mulejmijek, birk inti fost n-nisa, un birk il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Għaddisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Perché ti fosti nisa, un birek il frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Simalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Berk inti fost n-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Berk inti fost n-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Birka inti fost n-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Birka inti fost n-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Birka inti fost n-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Birka inti fost n-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Birka inti fost n-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Slimalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek. Birk inti fost n-nisa, unbirek il-frott tal-ġuf tijek ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Gloria al-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issa u dejjem, għal-dejjem, ta' dejjem. Amen. Maria Santis, urina tiomna li kisma tal-btana, Ġesu tuletalina li tikun bidem panna. O Ġesu tijaja, frinna d-nubitna, ħarisna minna tal-infer. Pul ġenna l-erbi kolla specialment daw kjan domżon tal-ħnina tijak. Momenta skit, unu bil-wif, komplu ġettu, l-intera, sinjura, sinjura ta' boġi nadu, domina l-ora. Ressaq l-intenzjonijiet kollha tiegħek.
ressa un friċlej Marija. Ġeddet il-fidi tijak, u emmen fil-prezenza taħ, fosna. Nitlob tal-momenti tiegħu toqgħod oġġi dejhom ħalli nkomplu nitolbu fuqkom. Tinduru lejk Mister Qaddis. U f'isem Ġesu Kristu li mietu qam. Ġesu Kristu. Li aħna l-koll nafuħ għala s-salvatur tagħna. Ħisni, nitolbuk. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek fuqna. Ibgħatu bin-nar li jaqbad. Bisħana tiegħu tinżel fil-qalb tagħna. Ibgħatu mulej Ġesu. Ibgħatu Mis-Sir Qaddis f'isem Ġesu Kristu s-salvatur tagħna. Ħudu l-Ispirtu. Spirtu Santu li jinżel fuqkom. Tikom il-qawwa. Tikom l-għajmin. Il-kalma l-maltem. Dewwaqkom l-intimità tiegħu fit-talb. Fiċ-ċuħ fl-Ewkaristija. Tiltaqgħu miegħu fil-maħfra fis-sagrament tal-qrar. Għall-Ispirtu. Li għat il-ħajja. Tal-Ispirtu nitolbu jinżel fuq. Kompli mulej ġib il-fejqan. Kompli għatina s-sinjali tiegħek. Kompli ġib l-imħabba u laqta fejn hemm il-firda u l-mibeda. Kompli wagħti s-saħħa fejn hemm il-mart. Kompli ġib il-fidi fejn hemm id-dubju. Kompli ħeġġeġ fejn hemm l-indifferenza. Kompli jibgħat il-qawwa tal-Ispirtu. Kompli tfeddoni tiegħek flimkien ma' din ix-xita u t-tuni tal-grazzja. Don, l-erf fehm akun issu l-qawwa xjenza pjetà u biża' tagħlaq. Fattuni tiegħek fuqni. Għamel li dejna. Nħodu hemm mimlijin bil-grazzi tal-preżenza. Ejja Spirtu Qaddis, ejja permess tal-interċessjoni qawwija tal-qalb immakulata ta' Marija, l-arrusa maħmuda tiegħek. U fil-ħames posta tad-dawla. Konsidrawni kontemplaw meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqaf l-Ewkaristija. Mulej Ġesu, tal-mument, din il-post. Qed nofruha bħala din il-posta, flimkien ma' Marija, bħala riparazzjoni, għall-insulti li inti tirċievi fl-Ewkaristija, mhux speċjal bil-mod li aħna nitqarblu. Kuk ukollna ngħidulek, mulej Ġesu, kemm intużat Ewkaristija l-bieraħ waqt il-Black Masses. Naħseb li ma nkun żmerċu tgħidilna. Laqqas tgħoddhom għal Malta tagħna. Laqqas tgħodd kemm nsterqu Ewkaristija biex il-bieraħ iċċelebraw il-Black Masses. Għalhekk inneġġiskom u nitlobkom biex minnhom il-qudiem. Nirċievu l-Ewkaristija f'insinna. Nuru rispett, nuru l-imħabba, nuru l-qima.
l-Ġesu Kristu jixxaqlu f'dan l-Ewkaristija. Nsejna li jinti fis-sawiet jitqaddes ismek, tiġi sal-tnatek, ikun li tritin tifissemej dabla. Għalma naħfru minnu ħati għalina daħan nix fiċrit iż-żahdisna minn il-ġanija. Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej mija. Mbirta jinti fost il-nisa, mbira bil-frota ġuftija l-ġesu. Għaddi sa Marija umalla t-lopalina minn ġundin issa fissija tal-Malta għamen. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej mija. Mbirta jinti fost il-nisa, mbira bil-frota ġuftija l-ġesu. Għaddi sa Marija umalla t-lopalina minn ġundin issa fissija tal-Malta għamen. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej mija. Mbirta jinti fost il-nisa. Mbira bil-frota l-ġuftija l-ġesu. Għaddi sa Marija umalla t-lopalina minn ġundin issa fissija tal-Malta għamen. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej mija. Mbirta jinti fost il-nisa, mbirek il-frota jufriek Ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa fissija tal-mawtan, amen. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej mija. Mbirta jinti fost il-nisa, mbirek il-frota jufriek Ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa fissija tal-mawtan, amen. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej mija. Mbirta jinti fost il-nisa. Mbira bil-frota ġuftija l-ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin issa fissija tal-mawtan amen. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej mija. Mbirta jinti fost il-nisa. Mbira bil-frota ġuftija l-ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin issa fissija tal-mawtan amen. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej mija. Mbirta jinti fost il-nisa. Mbirek il-frota l-ġuftija l-ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa fissija tal-mawtan amen. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej mija. Mbirka jinti fost il-nisa. Mbirek il-frota l-ġuftija l-ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa fissija tal-mawtan amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, rina u rintjomna li kisma t-taltana, Ġesu twilet għalina li tikun bnidem panna. O Ġesu tija, jafrinna d-nubitna, ħarisna minn-nar tal-infern. Uġġena l-irruħ kolla specialment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Salve Reġina, Sli Malik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħelwa u tama tagħna. Sli Malik li qed ngħidu għaliex għandna t-tnat il-bitefa. Bilek nidu aħna li nikbu nolfqu dan il-bit ta' dmuh. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnej tiegħek tal-ħnina. Qorina wara dan it-tulufna ment Ġesu fruq il-bieq tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o kija, o ħelwa, o Virġini Marija. Lopalina għadisa malla. Bixikun nisħoqinna dak li wedna Kristu. Skont il-fema bżonnijiet tal-Papa. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi sal-tnatek. Ikun li tritin tifissemej daflar. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafrina d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina daħan nix fit-tiġrit, iż-żahlisna minn kull deni għamen. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej miegħek. Mbirka jinti fost il-nisa, mbirek il-frota ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem, jiddifuqom. Jistrihu fis-sliem. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem, jiddifuqom. Jistrihu fis-sliem. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem, jiddifuqom. Jistruħu fis-sliem. Amen. San Ġusepp ta' Al-Bżafja. It-tlop għalina. Vejxni qabel it-twelid. It-tlop għalina, it-tlop għalina. Sli Malik Marija, bil-grazzja minn li għal-mulej miegħek. Mbirka jinti fost il-nisa. Mbirek il-frota ġuftija l-ġesu. Addisa Marija Malla t-tlop għalina mid-dinbin, issa u fissija tal-mawtana. Amen. Vejxni fit-twelid. O Malla t-tlop għalina. Sli Malik Marija. Bil-grazzja minn li għal-mulej miegħek. Mbirka jinti fost il-nisa. Mbirek il-frota ġuftija l-ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin issa fissija tal-mawtan. Amen. Vejxni wara t-twelid. O Malla, it-lopalina. Sli Malik Marija. Bil-grazzja minn li għal-mulej miegħek. Mbirka jinti fost il-nisa. Mbirek il-frota ġuftija l-ġesu. Addisa Marija Malla t-lopalina mid-dinbin.
issa u fis-sija tal-mawtana. Amen. Gloria lill-Isir u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Isir u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Gloria lill-Isir u lill-Iben u lill-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattal tana. Kristu l-qattal tana. Isir eternalla. Henna lina. Benalla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu mqazzuħal. Henna lina. Sittna Marija. Itlop għalina. Sultana tal-anġli. Itlop għalina. Sultana tal-profeti. Itlop għalina. Mistira eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spirtu mqaddes Alla. Henna lina. Trinità mqaddes Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlop għalina. Imqazza Malla. Itlop għalina. Imqazza xebba ta' ġbejti. Itlop għalina. Om ta' Kristu. Itlop għalina. Om il-Knisja. Itlop għalina. Om tal-Grazzja ta' Alla. Itlop għalina. Om l-Iżjed. Itlop għalina. Om l-Iżjed Nadifa. Itlop għalina. Om muxebba. Itlop għalina. Om bla teba. Om li tistħoq l-imħabba. Itlop għalina. Om tal-ħaġib. Itlop għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlop għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlop għalina. Om ta' min salvana. Itlop għalina. Xebba kollok. Itlop għalina. Xebba li tistħoq kull ħin. Itlop għalina. Xebba li tistħoq kull ħin. Itlop għalina. Xebba kollok sed. Itlop għalina. Xebba kollok ħnina. Itlop għalina. Xebba dejjem marbuta Malta. Itlop għalina. Mera tal-Qdusija. Itlop għalina. Tran tal-erf. Itlop għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlop għalina. Amara tal-Ispirtu Sant. Itlop għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlop għalina. Amara ta' kull tiba. Itlop għalina. Warda mistika. Itlop għalina. Torri ta' David. Itlop għalina. Torri ta' lavori. Itlop għalina. Dar ta' deb. Itlop għalina. Arka ta' rabta' ġdida. Itlop għalina. Bib ta' sema. Itlop għalina. Tewba ta' filodu. Itlop għalina. Saħħa ta' morda. Itlop għalina. Ken ta' midinbi. Itlop għalina. Faraġ ta' l-imniktin. Itlop għalina. Ajnuna ta' l-insara. Itlop għalina. Sultana tal-anġeli. Itlop għalina. Sultana tal-patriarchi. Itlop għalina. Sultana tal-profeti. Itlop għalina. Sultana tal-apostoli. Itlop għalina. Sultana tal-martri. Itlop għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlop għalina. Sultana tal-vergini. Itlop għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlop għalina. Sultana mnisra mnar l-ewerti. Itlop għalina. Sultana tal-assema. Itlop għalina. Sultana tal-rosario. Itlop għalina. Sultana tal-familja. Itlop għalina. Sultana tal-paċi. Itlop għalina. Sultana tal-Borg Nadur. Itlop għalina. Maruf talla li t-neħri n-nubit ta' dinja. Affrinna nitolbuk mulej. Maruf talla li t-neħri n-nubit ta' dinja. Ismana nitolbuk mulej. Maruf talla li t-neħri n-nubit ta' dinja. Henna lina. Tlop għalina għadisa Malta. Xikun jistħoqinna daf li wedna Kristu. Xerret nitolbuk mulej fi l-lumna l-grazzi. U għameli għahna bitħabira. Għarraħna li b'nek sarbiħida. Eku kol bil-mawtu għamen tijaw naslu. Fissefta għamen. Bi-Kristu sina. Amen. San Michele Arcangelo, itħol għalina fit taqbida, kun il-tlajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis għax-xitan. Irażlu għalla nitolbu bil-ħerqa u inti l-aqwa fuq siqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti żina l-oħra li ġerrew fid-dinja tal-fin tal-irwieħ. Amen. Nixtieq insejjaħ lis-seba' spirti, is-seba' arkanġli. Biex il-lejla jkunu ħana. Għalli dan it-talb li jaħna milna sagrifiċċju fix-xita. Jiena konvint li kunu huma li jwasluh f'riġlej Marija u jitwaslu f'riġlej Ġesu. U lejla joħolġu grazzi kbar fuq il-familji tagħna, fuqna l-kol, fuq Malta tagħna. Nsejjaħ lilek San Michele Arkanġlu. Mikaela, Mikaela, minu bħal Alla, għax memħat li għodtek. Gabriel, nsejħu lilek, San Gabriel, li mħabba tal-Alla.
Sejhulilek, San Rafael, Duatal. Sejhulilek, San Uriel, Daudal. Sejhulilkom l-kol, Salatiel, Barakel, Yehudiel, il-bark, il-talbussawm, jitilabudimkom. Kunu intom maħna seba spirti, seba arkanġli tal-la. Waslu dan il-talb li għamilna l-lejla, finkim ma Marija. Kun maħna wibna maħna Marija. Ġejna wek iż-żuruk. Uxtaqna li b'din ix-xita f'dan ir-riħ, xorta niproklamaw. Bħala s-sultana ta' Borg in-Nadur, s-sultana ta' li inti tħallissana u tiġi fostna biex tkompli turina l-imħabba tiegħek. Nemmen lillum kellimtna fi skiet ta' qalbna u ħadkompli tkellimna u tipproteġina u titfal grazzi tiegħek. Amen. Amen. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista kollox, il-missir u l-iben u l-Ispirtu Santo. Amen. Moru weixu fil-paċi ta' Kristu. Raddu ħaj lill-Alla. Il-lejli tajjeb il-kulħat. U fissem Marija nizzarda nejdilkom u fissem Ġesu napprezzaw ħafna l-sforz li għamiltu. Amen. Amen. Il-lejli tajjeb il-kulħat. Il-lejli tajjeb il-kulħat.